F'diskors matul l-attività politika f'Ħażebbuġ il-kap tal-Oppożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg qal li fi Brussell ma tkellimx kontra Malta iżda favur aktar għajnuna li s-sajjieda bittir li Malta tikseb aktar fondi ambjentali ħalli jgawdu l-bdiewa. Il-kap nazzjonalista stqar li l-Partit Nazzjonalista dejjem kellu għal qalbu li l-poplu Malti wawċi u jħares lejn il-persuna mhux bħala vot. Għalhekk qal li ma jiddejjaq xejn li l-ġid isir anke jekk il-Partit Nazzjonalista ma jkunx fil-gvern. Lejlet il-budget Dr. Borg qal qed jistenna budget bruħ soċjali li jindirizza l-isfidi u d-diffikultajiet tan-nies fosthom il-faqar, id-droga, solitudni, il-prostituzzjoni u aktar realtajiet li qal li qed jiżdiedu u li qal il-gvern ma jridx li jindirizza. Qal ukoll għax ta' persuni ma jaffordjawx iklu l-ikra ta' nofsinhar, nies oħrajn ma jaffordjawx saqaf fuq rashom u oħrajn spiċċaw fit-toroq. Huwa faħħar il-miżura ta' 280 euro kull xahar għall-istudenti Awċin żvelata fuq il-medja nhar il-ħadd però qal li l-istudenti jridu wkoll vapur ġdid u mhux ir-Niklaws. F'dan l-isfond wieħed flotta ġdida ta' vapuri għal għawdex jekk il-Partit Nazzjonalista ikun fil-gvern. Tkellem dwar miżuri li qed jipproponi l-Partit Nazzjonalista fosthom parental leave għal sena mħallsa mill-gvern, tax bracket apposta għal ġenituri li jkollhom it-tieni wild u anke il-4-day week. Dwar din tal-aħħar huwa qal li qed diskussjoni u qal li kull meta l-Partit Nazzjonalista kellu viżjoni għal futur rebaħ l-elezzjoni. Għalhekk qal li l-Partit Nazzjonalista mhux se jiddejjaq jiddiskuti kwistjonijiet li jafu jkunu kontroversjali bħal 4-day week. Semma l-Private Members Bill favur is-salvagwardja tal-ambjent fil-Kostituzzjoni u qal li dan għamluh 100 pajjiż ieħor. Ikkritika lill-Gvern li wara li fl-2022 fil-Ġnus Magħquda irrikonoxxa li l-ambjent irid ikun dritt tal-bniedem f'Malta vvota kontra. Akkuża lill-Ministru tal-Ambjent Mirjam Dalli li dakinhar tal-vot dwar l-abbozz tal-Partit Nazzjonalista ħarġet mill-Parlament bħala Ministru kontra l-ambjent. Dwar it-traffiku qal iż-żewġ partiti għandhom bżonn ipoġġu flimkien u jiddeċidu x'inhi triq il qudiem għal f'din il-kwistjoni hemm bżonn jirrenja l-interess nazzjonali fosthom billi jkun ikkunsidrat sistema ta' trasport tal-massa li irrikonoxxa taftieħu sa' 20 sena biex titlesta. Reġa' sostna li huwa lest jiffirma ftehim fil-prinċipju mal-Gvern dwar din il-materja biex ikun hemm min ikun hemm fil-gvern il-proġett jibqa' għaddej. Wieħed li l-Gvern Nazzjonalista jibni sptar ta' saħħa mentali ġdid fil-waqt li jniedi servizzi tas saħħa mentali fil-komunità.